Il-Malta Employers Association u l-General Workers Union ippreżentaw il-proposti rispettivi tagħhom għal budget li ġej waqt konferenzi tal-aħbarijiet separati tlieta. Fil-proposti tagħha, il-General Workers Union saħqet li l-progress ekonomiku għandu jkompli, iżda enfasizzat li tkabbir waħdu mhux biżżejjed jekk ma jkunx akkumpanjat minn ġustizzja soċjali. Bl-iskop li Malta tkompli timxi lejn soċjetà aktar ġusta, ekwa u inklusiva, il-General Workers Union sostnit li l-proposti tagħha mhumiex iffokati biss fuq iċ-ċifri, iżda fuq il-bniedem innifsu. Fost oħrajn, qalet li wasal iż-żmien għal riforma tal-liġi fix-xogħol biex tadatta mat-tibdil maġġel tal-lum. L-Unjoni proponiet li l-paga minima għaż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u 18 sena tkun daqs tal-adulti, waqt li l-Minimum Wage Directive tiġi implementata b'mod sħiħ, inkluż lan li 80% tal-ħaddiema jkunu koperti minn ftehim kollettiv. Il-General Workers Union ukoll ipproponiet proġett pilota fejn min jixtieq jaħdem 4 tim fil-ġimgħa b'10 sigħat kuljum ikun jista' jagħmel dan, waqt li qalet li dan għandu jkun akkumpanjat b'assessjar tal-impatt fuq modelli simili li saru barra u mhux bla doċċ. Ma dan, l-Unjoni enfasizzat li s-sussidji tal-enerġija u ċereali jibqgħu fis-seħħ, waqt li jibqgħu għaddejjin l-investimenti fil-qasam tas-saħħa u fl-edukazzjoni, mhux l-inqas permezz tal-Viżjoni Malta 2050. Il-qafas kollu tal-proposti tagħna huwa marbut mal-Viżjoni ta' Malta 2050 biex aħna kulħadd ikun miexi lejn dik id-direzzjoni, nitkellmu dwar il-liġijiet tax-xogħol, dwar l-ambjent, dwar il-pensjonijiet u s-servizzi soċjali li għandna. L-assoċjazzjoni wkoll qalet li hemm bżonn azzjoni immedjata biex jitnaqqas id-distak bejn il-ħiliet li toffri l-edukazzjoni u dak li jeħtieġu l-industriji lokali. Dwar it-turiżmu, l-MEA insistiet li għandu jkun hemm politika ta' kwalità li ttejjeb l-esperjenza tal-viżitatur mingħajr ma tiġi introdotta aktar tassazzjoni fuq is-settur. Dwar l-isfida ta' rata baxxa ta' twelid, l-MEA qalet li hemm bżonn iżjed miżuri li jappoġġjaw il-ġenituri mingħajr ma jiġu perikolati n-negozji. Il-Vision 2050 illi aħna qegħdin nappoġġjaw u li aħna xtaqna illi dan il-budget ikun l-ewwel pass favur dik il-ġernji tal-2050.